Fis-sena, Infrastructure Malta ħadmet fuq kważi 1000 proġett ta' manutenzjoni bil-lejl, medja ta' madwar 3 proġetti kull lejl. Fi-stqarrija l-Aġenzija qalet li fost ix-xogħlijiet li qed isiru hemm it-tisħiħ u kisiem il-ġdid tat-toroq, tiswijiet u manutenzjoni ta' ħofor u spralli, titjib fis-sinjali ta' triq, tiswija ta' crash barriers, bini ta' ħitan tas-sejjieħ mat-toroq arterjali, żeba' ġdida fuq il-marki tal-karreġġjati u titjib fil-bankini. Fl-4 ta' Ġunju matul il-lejl il-ħaddiema ta' Infrastructure Malta kienu qed iwettqu xogħlijiet fi 3 toroq ewlenin, fosthom xogħol ta' asfaltar fil-Marsa kif spjega l-perit John Sapjano. Bħalissa tisir xogħol ta' resurfacing triq Tiġrija Marsa tisir matul il-lejl bejn 8 ta' bil-lejl u 5 ta' filgħodu sabiex nevitaw it-traffic u ma jkunx hawn periklu. Il-perit Joseph Gallia semma wkoll ix-xogħlijiet ta' emerġenza li saru f'Santa Venera fi triq il-Kanun. Il-patching works kienu rikjesti ħabba l-fatt li entitajiet oħra ħadmu fit-triq b'mod ta' emerġenza biex isewwu l-infrastruttura tagħhom. Ovvjament ħabba n-natura tal-emerġenza kellhom jippeċċjaw malajr bil-konkos u aħna issa qed nirranġaw dawk il-patches tal-konkos. Fħallu wkoll saru xogħlijiet ta' tiswija matul il-lejl fit-triq ħal-Farruġ. Ix-xogħol sar kollu bejn it-8 ta' filgħaxija u l-5 ta' filgħodu taħt is-superviżjoni ta' 3 periti. Infrastructure Malta qalet li x-xogħlijiet bil-lejl huma parti mill-istrateġija tagħha biex tnaqqas it-traffiku fl-agħar ħinijiet filwaqt li tiżgura li x-xogħlijiet essenzjali ikomplu bl-inqas inkonvenjent u b'mezzi iktar siguri għall-pubbliku.